Għall-ewwel darba l-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali b'kollaborazzjoni mad-Diviżjoni għall-Gvern Lokali u l-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali organizzaw taħriġ fil-finanzi pubbliċi. Waqt dan it-taħriġ ġiet diskussa l-governanza tajba fil-qasam pubbliku wieħed mill-prinċipji li wieħed għandu jħaddan. Ġewwa lukanda prinċipali fil-Qawra madwar 180 membru elett li ħafna minnhom huma sindki u kunsilliera li ġew eletti għall-ewwel darba fl-aħħar elezzjoni tal-Kunsilli Lokali inaqdu flimkien biex ikollhom monitoraġġ fuq il-finanzi pubbliċi internazzjonali. Għaldaqstant l-awdituri barranin Chartered Institute of Public Finance and Accountancy waslu informazzjoni l dawn il-kunsilliera u taw pariri lilhom biex jużawhom fil-futur. Dawn l-awdituri huma rinomati li jagħmlu monitoraġġ fuq il-finanzi pubbliċi ta' diversi pajjiżi. Tkellimna ma' Scott Camilleri, il-Viċi Sindku l-ġdid ta' Birzebbuġa, fejn spjega l-benefiċċji ta' dan it-taħriġ. Kienet sezzjoni interessanti li tik overview ta' kif il-governanza u kif wieħed bħala kunsillier bħali ġdid f'kunsill lokali prattikament kunsilliera ġodda fih jista' jgħinek tkun iktar etiku fix-xogħol tiegħek. Ovvjament kienna distinzjoni bejn governanza u gvern lokali u kienna taħriġ ukoll f'sinerjos x'jista' jinqalalek kif għandek taġixxi etikament jew le. Is-Sindku ġdid Kalkaris Wayne Aquilina esprima magħna l-importanza ta' din il-laqa u kif din se tgħinu fil-futur. Kien taħriġ li għeni ħafna dwar governanza tajba u dwar ċertu każijiet għax kien anke ċertu workshops matul il-ġurnata dwar każijiet reali illi niltaqgħu magħhom li ħafna drabi jista' jkun illi tiġi f'dubju x'tista' tagħmel ma tagħmilx. U allura workshops bħal dawn u taħriġ bħal dan jgħinli li anke lill-kunsilliera biex naffaċċjaw ċertu sitwazzjonijiet u ċertu każijiet li ovvjament jinqalgħu fil-raħal u fit-tmexxija tal-lokal biex inkunu aktar ċerti u aktar ikonna direzzjoni aktar tajba kif għandna nieħdu ċertu deċiżjonijiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.